a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Bniedem maħbub ma kellu qatt jispiċċa hekk, kellu ħafna proġetti u issa bħal donnu kollox tar marriħ. Kienu dawn il-kummenti ta' uħud mill-impjegati u l-ħbieb ta' Hugo Ketkuti il-ħamis filgħodu nġabru biex jagħtu l-aħħar tislima lill-imprenditur Malti illi nqatel ftit tal-jimilu fit-taraġġ ta' Paċeville, il-post tad-dipartiment li huwa stess iddedika ħajtu kollha biex ikompli jiżviluppah bi stabilmenti varji. Fil-fatt kien minn Paċeville fejn beda il-korteo funebri qabel il-funeral. Hawn spikkat it-tislima tal-impjegati kollha illi jaħdmu ma' Hugo Group. Min Paċeville il-korteo baqa' sejjer lejn raħal ġdid fejn fl-10 beda il-funeral. Preżenti kien hemm it-tifel tiegħu Luke, il-ġenituri ta' Hugo, rabaħ ħbieb u persuni oħra li għal snin twal ħadmu qrib tiegħu. Il-quddiesa tmexxiet mill-kappillan ta' raħal ġdid il-kanunku Mark Andre Camilleri u kienet animata minn numru ta' kantanti fosthom Ira Losco u Ozilino. Ipparteċipaw ukoll is-sorjiet ta' Lursolini. Hawnhekk spikkaw emozzjonijiet ta' diqa kbira, iżda wkoll rispett lejn dan l-imprenditur minn nies illi tant ħadmu qribu. Dwar il-qtil ta' Hugo Ketkuti għadha għaddejja l-kumpilazzjoni fil-qorti fejn is-Serb Bojan Cmelik qed jiġi mixli bl-omiċidju. Robert Cremona għal Net News.